إليك بريمينسترو في أبارتي لخمس سنة دو إليك كل مش تسعسني تسعسني يقول لك تيني طيب لي لكبر ريغريتي أو لكبر فرصة شهر لي ما تريداش تعمل نحسب تاع الديسيزيوني تاع لوراريا انا ريفيوت على النبيت برو مش راح تولى في البيت وداك سبيتش هذيك الديسيزيوني جيت امبلمنتاتا بموت حزين الديسيزيوني حتى تجي ما ترجعش تجي ريبيتوتا والستوريا تاعها. كنت نكون سميت اللي خد دخل مود جديد كيف يصير البوليتيكا البوليتيكا الجديده فيش السالفه ريالمنت الاكتر بارتي امبورتانتي الاكتر بريك من الستوريا من المولد اللي كان كانت النومينا تاع جورج افيلا على البريزيدنت اللي يجي النومينا تشاهد جاي من كامبو بوست من كاريغا امبورتانت تاع كامبو بوست ويجي النومينا البريزيدنت كانت شي حاجه اللي مرت كونترا المولد تراديشنالي تاع بايزنا ونحسب اوفرول اون امبيرمنتس حل الجيت كانت موسى كانت مش موسى ديسيزيوني تايبه لهذا الجيت في البايز it takes some courage li tuħu deċiżjoni bħal dik f'pajjiż bħal tagħna. Kienet parti mill-programm tagħna ta' din il-leġislatura li nagħmlu il-Freedom of Information Act li għamilniha u l-leġislajnija il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti illi wkoll hija pubblikata bħala liġi, però jiena dejjem insistejt illi peress li hawnhekk qegħdin immissu strumenti demokratiċi hemm bżonn ikun hemm il-konsensus nazzjonali. Il-Whistleblower Act u kol publikata, il-liġi hija published, però sfortunatament fil-parlament ma laħħamniex għal-linja bħalma ma tdewx żewġ liġi oħrajn importanti, anki għaliex f'dan il-parlament, speċjalment f'din aħħar sena kien hemm ċertu instabilità li jiena kelli bil-fors noħda konsiderazzjoni fl-aġenda li kienet qed issir. Minħabba tiegħi jiena għamilt li stajt, imma it takes two to tango, unfortunately, naħal oħra ddeċidiet il-mużika tat-tango ma ġobiex u telqet l u mhux vera din li għajdu li persuna waħda tittender għax din hija anki ovvja li hemm aġenda politika wara din il-ħaġa. Il-kuntrattur bħallu għażar qed fassarlu meta juhu kuntratt ma tnejn li ta' erbo ra ħadd ma jsemmi. Meta l-kuntrattur żar qed fassarlu jitlef xi kuntratt ħadd ma jsemmi, imbagħad meta jirbaħ kuntratt isemmi. Issa skużi. Jina ma nitħolx dak il-mertu, nitħol biss fil-mertu li jekk hemm xi ħaġa li hija irregolari, jekk ikoll ir-rapport jiena dejjem aħadt azzjoni fuqha u dejjem għaddejt dak ir-rapport f'idejn min għandu l-awtorità illi jinvestiga. Għad ma kemm rajni hawnx hekk il-Viċi Kap, id-Deputy Leader tal-Partit Laburista jmur f'każin tal-ejn jagħżel pulizija li huwa Laburist u li dak jgħidu tmexxix. Jiġifieri jridu joħduna lura għand dak iż-żminijiet il-korroħ meta l-ġustizzja u l-pulizija f'pajjiżna intużaw biex ma tsirx il-ġustizzja. Dak huwa żball kbir u ta' twerwil li llum fis-sena 2012 il-Labour Party għadu jħaddan 2013 il-Labour Party għadu jħaddan din l-istess politika. Iktar għar minn hekk hija li Joseph Muscat innifsu issa libes ir-responsabilità politika ta' xi ħaġa skandaluża bħal ma nafx għaliex fatt reali, fatt ta' veru, najdulu negattiv. Iġifieri hawn xi ħadd f'pajjiżna li jixtieqna li naħbu il-fatt li min irid isir Prim Ministru kien jaf każ ta' traffikar ta' droga u ma ħax passin. Hawn xi ħadd onestament jippretendi illi aħna ħaġa serja bħal din m'għandniex id-dover li nikxfuha fil-pubbliku. Jekk dik hija kampanja negattiva, jiddispjaċini l-assessment tiegħi huwa kompletament żbaljat, jien dak ma ngħidlux negattiv. Dak hu responsabilità politika tiegħi u tal-Partit Nazzjonalista li nikxfu dan kollu fil-berra. Dolo ħarsin kif semmejt inti stess bħalissa, kull informazzjoni li kellek għaddejta lill-Pulizija. Kien hemm xi tip ta' pressjoni politika fuq il-Pulizija mhux bil-fors minn ma. Assolutament le, almenu min-naħa tiegħi, żgur li le, anzi, il-Kummissarju tal-Pulizija żgur jikkonferma li kull darba li jiena referejt lo każ dejjem tajtu struzzjonijiet ġieli bil-miktub biex hu jinvestiga jkun min ikun ikunu x'ikunu konsekwenzi. U dejjem hekk għamel nistina li l-Kummissarju tal-Pulizija xi riżultati jitkellmu għajdhom. Minn imħalfin sa skrivani ir-riżultati jitkellmu għajdhom. U jien iċċallenġja lil kulħadd fiċċu f'kwalunkwe leġislatura li kellna mill-indipendenza lagħu u niċċallenġja lil kulħadd jekk qatt kien hemm
leġislatura li fija tieħdu daqshekk passi instabu minn kisar il-liġi u tieħdu l-passi kontra l-intervin. Għadviri instajt qed tgħid li Joseph Muscat u anke Tonja Bera li involu per-każ qed jipproteġu t-traffikanti ta' droga. Qed ngħid li kellhom każ ta' droga bil-fatti, bil-provi f'idejhom u ma rrapportawx il-pulizija. Ħaġa serja ħafna. Dan huwa l-inqas ħaġa li tippretendi mingħand persuna imini, ħasab wara mingħand persuna. Li ha fil-kariga ta' Prim Ministru li tieħu deċiżjonijiet ħafna iktar diffiċli minn hekk minn għandu għajnejh wiċċu jaf li l-Partit Laburista sab sors ta' finanzi li huwa misteru. Aħna nafu kemm tiswa kampanja elettorali, nafu x'ispejjeż hemm, u b'għajnejna f'wiċċna naraw il-billboards fit-toroq tagħna, l-streamers fit-toroq tagħna, ir-riklami fil-gazzetti, ir-riklami fit-Times, ir-riklami fil-medja, riklami. Dawn jiswew miljuni ma. U ovvju li l-Partit Laburista sab sors ta' flus li hu misteru. U naħseb media tajba, investigattiva, għandha storja li tfittex. Ma jispeċix forsi li jiġi tal-finanzament ta' partiti ma daħlitx fis-seħħ għax forsi kienet tevita ċertu grey areas. Iva, ma dak huma ma l-fatt il-fatt jibqa' li l-liġi ma daħlitx. U l-fatt jibqa' li l-Labour Party għandu sors ta' flus li tkun storja interessanti li wieħed jiskopri minn fejn qed iġibuhom. Il-Labour Party minn fejn qed iġibha flus? Xi x'obbligi għandu biex iġib dawn il-flus? Minn fejn? X'inhu xi sors ta' finanzjament? Dwar l-iskanu taż-żejt li taraf wiċċ l-ilma dan aħħar ġimgħat. Taħseb li weġġa' l-popolarità tal-Partit Nazzjonalista? M'għandix tweġġa' l-popolarità għaliex urejna l-kuraġġ illi niffaċċawha ħedhom. U għaliex jiena tajt il-proklama, dik il-proklama qiegħda tagħti riżultati u qed jirriżulta li anke l-Partit Laburista kien direttament jew indirettament involut f'din l-istorja. Jien l-uniku ħaġa hija jiena I delivered, I put my money where my mouth is. Kien hemm min ikkritikani għax tajt il-proklama, illum il-proklama qed jirriżulta li tat strument b'saħħ ħafna lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali. Rigward George Falluġa, protagonisti wara l-iskola taż-żejt. Inti l-lilu jew il-mara tiegħu kont nafhom xi mod jiġifieri qabel ma tfaċċa dan il-dan? Le, assolutament ma kontx nafhom lilhom rari kelli laqgħat jew kuntatti mal-familja partikolari li hija magħrufa fil-ħamrum u hija magħrufa f'pajjiżna bħala familja tan-negozju. Fl-orizzont illum ritratti għaj fl-open day tal-aviation affarijiet tal-ġen. Open day tal-aviation park meta hemmhekk iltqajt ma' eluf ta' nies fosthom kien hemm is-Sur Farrugia u xaħ minn tal-familja tiegħu u tieħed ritratt daqshekk ma jfissirx dak il-nhar jien kont naf ma' minn kien jgħid jitkellem. Tikkonfermajk għax il-mara ta' George Farrugia kienet kollega tiegħek? Ma asnaf minn hi kieku kelli niltaqa' magħha. Kien hemm persuna mis-sejf is-sigriet li jiet għadu l-informazzjoni? Le, tina rispett kollu anke jew ġiet rapportata ħażin. Jiena t-tweġiba tiegħi għal dik il-mistoqsija kienet ċara jien kull meta jkolli xi informazzjoni ngħaddiha direttament lill-Kummissarju tal-Pulizija. Però dak ma jfissirx illi jien kien hemm xi ħadd li tani xi dokumenti li għandhom xi jasmu dil-kwistjoni. Wara li ħarġet fil-pubbliku ivverifikajt il-fatti u rriżulta li kien hemm xi ħadd li tkellem ma' membru ta' Security Services għaddilu xi dokumenti lil dan il-membru ta' Security Services dan għaddihom lis-superjur tiegħu u s-superjur tiegħu għaddihom lit-Tax Compliance Unit. Għandi qatt ma ġew jiena qatt ma waslit li din informazzjoni la direttament waqt il-mert. L-uniku ministeru li kellu dik l-informazzjoni jew li kien involut kien il-Ministru tal-Finanzi jiġri. Sa fejn naf jiena iva ħlief li għaddiet tru Security Services. Semmejt li l-squatters jew n-nies li għandu proprjetarji tal-boat houses tal-armi jista' jkun ħabhom xi kumpens. X'kont qed jiddefinir? Għaliex hemmhekk dak li jgħidulu acquired rights. U acquired rights li jilom istanzjonan. Hemm kontratti li saru, hemm komplikazzjonijiet legali seri. U f'pajjiż demokratiku u mhux dittatorjali għandna rridu nirrispettaw id-drittijiet taċ-ċittadini. Huwa importanti qabel ma wieħed jieħu deċiżjoni finali li jirrikonoxxi li hemm drittijiet u dak id-drittijiet irid jirrispettahom. Drittijiet ta' x'għandli għamel xi ħaġa legali? Iva, jista' jkun li minn sors ta' illegalità tal-imoti li ġiet legalizzata b'gvernijiet differenti. Il-rati tagħna jkunu qed jirrikonoxxu. Tantu hekk illi tieħdet cut-off date u dik il-cut-off date jidhir li hemm design. Irrikonoxxit il-fatt li dak li kien hemm mibni sa 1992 jista' jkun li għandu dritt akkużit. Tista' tikkwalifika r-raġunijiet għalfejn ti favur li jkun għandu
referendum. Kien hemm mistoqsija mhux l-għalien favur laqas kontra, l-mistoqsija kienet kieku jkollu jsir referendum, inti tagħmlu referendum u tweġiba. Forz kellha tkun iva, aħna għandna liġi f'pajjiżna li tobbligana. Jekk issa sa nippretendu li jaqas il-liġi f'pajjiżna ma jistgħu jiġu applikati allura vera. Ikun wasalna fil-qiegħ ta' x'kif nagħmlu b'. Wara li l-Partit Nazzjonalista kien tal-affermazzjoni ta' 69 propju, l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Defne Kadami kien ftitin wara kien ħarfa ta' kap l-Oppożizzjoni kien ta' far riżenja tiegħu minn kap ta' partit. Insa timxi bl-istess kejl? Iva bil-forest dik m'għandix xogħol. Għal għandna sistema tagħna u hekk għandha tkun hija sistema tajna. Illi immedjatament wara kull elezzjoni l-kap tal-partit jissottomettilu u għal vot ta' fiduċja fil-partit jiftaħ lilu nifsu għal kontestazzjoni. Però differenza bej sottomissjoni għal u jow bżonja. Ek, però anke l-kap tal-żmien anke jgħidi.